Claude Micallef ġie elett tal-ewwel darba fil-Parlament fl-elezzjoni każwali li saret fit-tielet distrett elettorali. Din l-elezzjoni każwali saret biex jimtela s-siġġu li battal minn Helena Dalli li fil-bidu ta' Diċmebru bdiet isservi bħala Kummissaru Ewropew għall-ugwaljanza fih dan il-Kummissjoni Ewropea l-ġdida. Is-Sur Micallef kiseb total ta' 1887 vot, 114 il-vot aktar mis-sindku ta' il-Għajn li qabel ma beda t-tieni u l-aħħar qatt tal-voti kien fuq id-dimnet għas-siġġu parlamentari. Fil-fatt, Micallef u Kallejja kienu ras imbras tul l-att tal-voti. L-elezzjoni każwali saret fis-sala tal-att tal-voti fin-Naxxar u da meta għaddejja madwar 4 sigħat u nofs sakemm sar magħruf uffiċjalment li Micallef ġie elett f'din l-elezzjoni. F'kummenti ma' One News ftit tal-minuti wara li ntemm l-att tal-voti, Micallef esprima s-sodisfazzjon tiegħu u tenna li fil-Parlament ħajkompli jaħdem favur l-għaqda nazzjonali. Għaldaqstant inħares il-qoddim lejn mentalità aktar inklusiva, lejn Parlament illi ikun qed jaħdem għat-tieni Repubblika wkoll fuq livell distrettwali ċertament illi kuntent ħafna għaliex storikament jiena l-ewwel Xlukkajr deputat fil-Gvern elett anke minn Xlukkajri. Din l-elezzjoni każwali kienet ikkontestata wkoll minn żewġ kandidati oħra, Micallef u Sebastian Muscat. Fis-stqarrija l-Partit Laburista awgura lil Micallef li issa huwa parti minn grupp parlamentari b'saħħtu maqut li qed jimplementa l-manifest elettorali magħżul mill-poplu fl-elezzjoni tal-2017. Il-Partit Laburista ħadin l-okkażjoni wkoll biex tħajr lil Helena Dalli għal kontribut kbir li tat lill-Partit Laburista u lill-politika Maltija tul is-snin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.